Fl-aħħar messaġġ tiegħu għal jum il-miliet, il-President ta' Malta George Vella tkellem dwar esperjenzi u sfidi li sab quddiem tul il-Presidenza tiegħu. Il-President stenna kif waqt li aħna qegħdin fil-kent ta' djarna hemm eluf li minħabba il-gwerer jinsabu bla saqa fuq rashom. Hemmhekk bħalissa minflok il-fer ta' twelid mijiet ta' trabi qed jitilfu ħajjithom b'mod indiskriminat. Dan qed insemmih għax hija tassew ħasra li fid-dinja avanzata tal-lum għadna naraw xejn taqsim il-qalb bħal dawn. Qed ngħidu wkoll biex flimkien napprezzaw l-għoża u l-kumditajiet li aħna mdawrin bihom. Napprezzaw kemm hi sabiħa l-paċi. Dr. Vella qal li minkejja li bħalissa nisimgħu ħafna dwar ċelebrazzjonijiet hemm min intlaqat minn xi aħbar ħażina ta' saħħa, min tilef lil xi ħadd għażiż għalih, min qed ibati s-solitudni jew min għaddej minn sfidi ta' saħħa mentali. Dawn huma kollha każi iltaqa' magħhom tul il-Presidenza u ringrazzja lill-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund għal ħidma li twettaq anke fi żmien ta' sfidi kbar bħalma kienet il-pandemija. Anke fl-eqel tal-pandemija sar kull ma kien permess biex ma ngħidux le lil kull min ifittex l-għajnuna tagħna. Passin ta' qabel għada ser inkomplu b'din il-ħidma biex kemm jista' jkun tittaffad batija fiżika ta' min għaddej b'xi kura u tingħata għajnuna lil kull min jitloba. Huwa semma dan fi sfond li l-għadha tal-miliet se ssir edizzjoni oħra tal-Istrina. Il-President George Vella irringrazzja lin-nies tal-inkoraġġiment li bosta waslulu matul il-Presidenza biex jibqa' għaddej bil-ħidma minkejja li kien hemm sfidi kbar. Nagħlaq dal-kelmtejn billi fismi u fisem Mirjam nixtieq lilkom u l-eżistakom mill-tħini lena u l-għaqda s-sena il-ġdida u fuq kollox is-saħħa. Nirringrazzjakom.